B'investimenta se bajna l-fowro li ġej minn fondi Ewropej se tiġi restawrata tal-koppla ta' Knisja Arċipretari ta' Santa Katarina taż-Żurrieq. Dan ix-xogħol ta' restawr qed isir mill-Fondazzjoni għall-Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi ta' Malta bis-Segretarju Amministrattiv Michael Pace Ross qal kif din il-Knisja nbniet fis-seklu 17 u hija mill-ewwel knejjes ta' żmien Barokk. Pace Ross spjega magħna l-proċess kif se jsir dan ir-restawr. Se jkun hemm il-restawr tal-kopla l-ġebel, ġifieri u materjal ieħor, se jiġi restawrat id-deffun biex jerġa' jsir kif kien oriġinali, se jitneħħu l-imsiemer u anke affarijiet oħra tal-ħadid u anke se jkun hemm anke ċertu ġebel li kien mikuli li se jinbidel. Se jittranġaw ukoll aperturi u anke eventwalment ikun hemm sistema ta' dawl ġdid għal barra. Is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej, Stefan Trinzo Zoppardi, għal kif dan huwa parti minn kullana ta' proġetti li qed isir fi knejjes madwar pajjiżna li qed isiru grazzi għall-Fondi Ewropej. Il-parroċċa taż-Żurrieq illum se tkun qiegħda tibbenefika minn 70,000 euro ta' fondi tal-Unjoni Ewropea bħala parti minn proċess proġetti wiesa li qegħdin isiru ta' restawr ta' diversi knejjes madwar Malta.